L-istrateġija tal-Gvern għas-suq tax-xogħol ma tinkludi l-ebda qasam ġdid li jista' jkun żviluppat biex tikber l-ekonomija ta' pajjiżna. Filwaqt li elenka dawk li huma l-isfidi fil-qasam tax-xogħol bħalissa, dokument preżentat bħala parti mill-istrateġija tal-Gvern huwa nieqes minn ideat dwar setturi ġodda ta' xogħol. Dan minkejja li l-Ministru Clyde Caruana ftit tal-ġranet ilu kien iddikjara li pajjiżna jeħtieġ ma jibqax jiddependi fuq il-bini biex ikabbar l-ekonomija tiegħu. Fid-diskors tiegħu tul it-tnedija ta' din l-istrateġija madankollu, Clyde Caruana sab il-ħin jitfa' botta ħelwa lill-Ministru sieħbu Silvio Xkembri dwar il-ftaħir li kellu f'qasam li baqa' ma sarraf f'xejn. Nitkellmu ħafna l-politiċi u kultant anke xi akademiċi u biex nippruvaw nimpressjonaw naqra n-nies ukoll. U ngħidu Industry 4.0, u ngħidu l-Artificial Intelligence, u nitkellmu fuq blockchain, u nitkellmu fuq digitalization, u l-green economy, u l-blue economy, u għalf ħaġa oħra. Business Breakfast li matulu Stephanie Fabri preżentat ir-riżultat ta' stħarriġ ikkommissjonat mill-Gvern fit-tfassil tal-istrateġija tal-Gvern għax-xogħol li xeħet dawl fuq dawk li huma l-akbar sfidi f'dan il-qasam. Fil-fatt ħareġ li kważi 90% tal-ħaddiema paga medja f'pajjiżna jemmnu li dħul tagħhom mhuwiex biżżejjed biex il-familji tagħhom jgħixu ħajja komda. Ħareġ ukoll li nofs il-ħaddiema li qed ifittxu biex jibdlu x-xogħol tagħhom qed jgħidu li qed jagħmlu dan għal paga aħjar. Ta' min wieħed jinnota li minkejja li l-Gvern qal li qabel tniddiet din l-istrateġija huwa konsulta mal-partijiet kollha, jidher li għal xi raġuni nessa jinkludi lil Partit Nazzjonalista f'din il-konsultazzjoni. Wara l-attività tkellem il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana li madankollu ma semmix xi strateġija se jkun qed jimplementa l-Gvern biex jindirizza minnu fih is-sitwazzjoni tal-pagi u sabiex jara li dawn jiżdiedu f'pajjiżna. Dan fil-waqt li l-istess Ministru m'għamilx bħal sħabu li qed jippruvaw jikkonvinċu lil poplu li l-għoli tal-ħajja hi xi tip ta' perċezzjoni jew ħrafa. Ħoss li l-għoli tal-ħajja hija realtà li qed jgħixu ħafna familji llum. Qatt ma nnegajta. Jiena ngħix fid-dinja bħal kwalunkwe ħadd ieħor immur nixtri bħal ħadd ieħor mis-supermarket ukoll u nnota iva li ċertu affarijiet għolgħu fil-prezz. Caruana ma ċaħadx lanqas dak li qalulu l-imsieħba soċjali, jiġifieri li fix-xhur li ġejjin f'pajjiżna mistennija inflazzjoni qawwija. Isemmit ukoll il-possibilità li pajjiżna jmur għal ġimgħa ta' xogħol ta' 4 tiem. Iżda l-Ministru Caruana qal li pajjiżna għadu mhux lest għal 4-day week minħabba nuqqas ta' ħiliet tal-ħaddiema Maltin. L-istess tħarriġ tefa' wkoll dawl fuq dik li hija sfida kbira li għandu pajjiżna, l-edukazzjoni. Dan fil-fatt ġie identifikat bħala l-aktar fattur li qed jeffettwa b'mod negattiv il-qasam tax-xogħol. L-istħarriġ juri li wieħed minn kull 3 ħaddiema f'pajjiżna għandu ħiliet baxxi. Staqsejna lill-Ministru Clyde Caruana l-Gvern kif beħsiebu jsolvi dil problema. Iżda l-Ministru qalilna li l-problema ma tissolvix bil-bini ta' skejjel ġodda. Biex insolvu u nindirizzaw dak li għandna qudiemna mhix kwistjoni li nibnu aktar skejjel jew li jkollna aktar affarijiet jew hija kwistjoni ta' investimenti, ma rridu naraw li l-investiment illi qegħdin nagħmlu li bħala investiment nagħmlu iktar mill-medja tal-Unjoni Ewropea irid itina aktar rendiment. Ammissjoni mill-Ministru stess li l-Gvern qed ifalli f'dik li edukazzjoni minkejja in-nefqa li qed issir. Pajjiżna għandu l-ogħla rata ta' żgħażagħ ta' 15 u 16-il sena li jieqfu jistudjaw mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fatt li jistona ma' pajjiżi oħra bħall-Irlanda, pajjiż li jista' jitqabbel sew ma' tagħna, u fejn il-medja tal-età li jieqfu jistudjaw iż-żgħażagħ hi ta' 20 sena, jew 4 snin aktar mill-medja ta' Malta. Caruana mhuwiex konvint lanqas li l-edukazzjoni obbligatorja sa' 18-il sena tista' tgħin issolvi l-problema ta' nuqqas ta' ħiliet. Intant, staqsejna wkoll il-Ministru dwar x'qed jistenna mill-FATF fil-jiem li ġejjin meta aktar tard dax-xahar jiltaqa' biex jirrevedi l-grey listing ta' pajjiżna. Iżda il-Ministru Caruana kien ċar ħafna meta qalilna li mhux qed jistenna tibdil fir-ranking ta' pajjiżna. Jiġifieri pajjiżna għalissa se jibqa' grey listed.